Fil-mozzjoni l-Oppożizzjoni tajt li qed tqis l-attitudni tal-Gvern b'mod partikolari tal-Ministeru tal-Finanzi bħala nuqqas ta' rispett lejn il-Parlament u l-poplu Malti. Fil-mozzjoni l-Oppożizzjoni tfakkar kif kien il-Kabinett li nhar il-5 ta' Mejju tal-2008 iddeċieda li l-Prim Ministru, Ministru u s-segretarji parlamentari għandhom jibdew jieħdu l-onorarja parlamentari flimkien mas-salarju. Bl-istess deċiżjoni tal-Kabinett kemm l-Speaker tal-Kamra u l-Kap tal-Oppożizzjoni kellhom ikunu eligibbli għal dan u dan skont il-minuti tal-Kabinett li l-Prim Ministru poġġa fuq il-mejda tal-Kamra nhar it-19 ta' Jannar li għadda. Il-Kap tal-Oppożizzjoni iżda baqa' ma natax is-salarju u l-onorarja. Dan meta f'dikjarazzjonijiet pubbliċi li jagħmel il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li se jgħaddi dawn il-flus lill-Fond tal-Karità għaliex ma jħoss li fi żmien il-familja dejjem minn żmien diffiċli u jieħu għalih din iż-żieda. Fil-mozzjoni l-Oppożizzjoni tajt li fid-dawl ta' sitwazzjoni ekonomika li qed tirriżulta fil-tbatija fost il-familji li qed ikunu mġela jagħmlu sagrifiċċji kbar tiddisapprova dawn iż-żidiet.